Kien il-ġimgħa 3 ta' Frar 1995. Disa' ħaddiema tat-tarsna daħlu għal ġurnata normali tax-xogħol tagħhom imma qatt ma marru lura d-dar għand l-eżiż tagħhom. Fl-10:20 ta' billejl esplużjoni qawwija eżżet it-tarsna u nħawi sħaħ ta' Malta. Jisimni Joseph Muscat, ġifieri bil-battuti li jista' jkun hemm fuq l-isem, għandi 27 sena. Bħala Malti u hekk ġifieri nisqar li meta kont l-iskola kont wieħed minn dawk li l-lingwi jdejquni. Bħala poeżiji kienet sfort bdejt l-iktar nikteb poeżiji kont inkun il-Junior College u waqt xi lesson boring jew free time kont nikteb dejna bħala poeżiji u bdiet innamra ħansejħu jekk ilej il-poeżija. L-isfortuna anke miegħi nnifsi nemmen li kultant id-dwejja u l-emozzjonijiet joħorġu iktar fil-pinna iktar faċilment. Jaff jgħaddu xarejn ma nikteb xejn, jaff tiġi ġurnata nikteb żewġ affarijiet. Nemmen l-ispirazzjoni jew jekk ħanilabu bil-kliem forsi muża hija ħajja vitali għax naħseb fejn tidħol il-poeżija xi ħaġa li hija passjonali. Jiġu mumenti fejn il-ferħ eżempju ta' sfuritir, il-żbuħija, l-passjoni, tipprova tifhem il-passjoni ta' żbuħija li għasfur intelaq u tara l-ewwel darba. L-Italjan fejn tidħol naħseb passjoni u iktar imħabb iktar forsi faċli taħdmu iktar mill-Malti. Imma llum naħseb il-Malti fih l-isfumaturi tiegħu li wieħed jista' jelaborahom f'terminu ta' poeżija. Taħżiż kienet fl-aħħar ftit nissogra ngħidlek sigħat li ddeċidejt li napplikaw. Ġejtaw mingħajr ebda aspettattiva. Illum naħseb li l-isfortuna spiċċa kollox itallimt ħafna iktar minn kemm stennejt. Fis-sens kunċetti li jistgħu jibqgħu mhux jistgħu jibqgħu ma' ħajti miegħi nista' naħdimhom. Jekk ħankun id-dar u ngħid qed inħossni vojt m'għandix x'nikteb fuq il-karta. Indur fuq innifsi u ngħid imma jiena milta dil-ħaġa milta u l-ispirazzjoni ġiet u dem fuq dak li kellu. Anka nissogra ngħidlek il-mod kif jien inħares lej il-lingwa, eżempju llum inkun ktib xi ħaġa, tixel dik il-bozza niftakar xi ħaġa li tallimna waqt taħżiż u ngħid ara eħed li tiffitjaw illallu biddilha dil ħaġa jew mhux bil-fors linji li ħajoħonquk miljin tiegħi il-mod kif tikteb.